Bantu Nazca, dan l-isem ta' eżibizzjoni tal-arti mill-Afrika u l-Peru. Eżibizzjoni li qed issir raba sena u li lan tagħha u li bil-beħ tal-arti jinġabru flus għal numru ta' missjonijiet. Wirja li qed tittella sal-aħħar ta' Jannar fir-razzett tal-Markis Mallija ta' Bone il-Mosta u hija organizzata mill-Uffiċċju Missjonarju bl-appoġġ tal-Għaqda Filantropika Talent Mosti. Tkellimna ma' Robert Farrugia minn Missjo Malta li spjegalna minn fejn beda dan il-kunċett. Fejn wieħed mill-kollegi tiegħi kien qiegħed fil-missjoni, kien hemm pittur, rid bil-forsi bielu żewġ pittura żgħar u meta talbu l-flus kienu prezz redikolu u l-pittura kienet sabiħa li da taħ donation u l-pittura għallu żommhom, però da baqa' jisfurzah u niżżilhom miegħu Malta. Wara perjodu jirrifletti ftit fuqhom kif jista' jgħin iktar lil dawn l-artisti ġiet l-idea li nibdew nixtru l-pittura minn għandhom u nesibixxuha Malta u nbijawha. Bekk jintlaqtu żewġ safar b'ġebla waħda. L-artisti jkollhom beħ għax-xogħol tagħhom u jkunu jistgħu imantnu lil familthom u bil-flus li tagħmel Missjo tiffinanzja numru ta' proġetti bħal borħol żubjar, knejjes, infrastruttura sanitarja, skejjel għajnuna lis-saċerdoti u oħrajn. Dan fil-Peru, it-Tanzanija, l-Afrika t'isfel, il-Kongo u oħrajn. Bl-esibizzjoni u b'inizjattivi oħra fl-2014 Missjo Malta ġabret ma' 850,000 euro. Bantu Nazca huma referenza l-ewwel waħda l-gruppi bejn l-Afrika ċentrali u dik tan-nofsinhar u t-tieni għal nies fil-kosta tan-nofsinhar tal-Peru. Farrugia ffakkar li din hija l-ewwel attività tagħhom għal din is-sena. Attivitajiet li jilħqu l-qofol tagħhom għal 9 Ottubru meta tiġi ċċelebrata l-Ġurnata Missjonarja.